Infetħet għal sena oħra l-iskema Ixtri Proprjetà Sostenibbli li permezz tagħha dawk li qed jixtru binja residenzjali jirċievu għotja fuq 3 snin jekk il-proprjetà tkun tħares l-ambjent. Waqt it-tnedija ta' din l-iskema fil-binja tal-Awtorità għall-Bini u l-Kostruzzjoni fil-Marsa, il-kap eżekuttiv tal-BCA Rodrik Bonnici spjega li bħas-sena li għaddiet se jkun hemm żewġ għotjiet, waħda ta' 9,000 euro u l-oħra ta' 4,500 euro. Għandek l-ewwel waħda li hija net zero, ġifieri l-binja tipproduċi iktar enerġija minn dak li tikkonsuma, ġifieri aktar hija enerġija efficient. U l-oħra hija skont tkun aħjar 20% mid-dokument F. Il-dokument F huwa dokument ta' policies u design guidelines li jintuża biex il-binja tkun aktar enerġija efficient. Iżda x'aspetti jrid ikollha l-binja biex tilħaq l-aqwa standards ta' effiċjenza? Ikollok sistemi ta' pannelli, ġifieri għandek l-enerġija ta' xemx Malti abbondanti u allura l-użu tagħha importanti ħafna. Għandek insolazzjoni li jista' jkollok ġar proprjetà nnifisha, is-sistemi wkoll ġifieri jista' jkollok heat pumps. Hemm numru ta' fatturi anke l-qisin ta' twieqi kif ħajkunu skont l-orientation tax-xemx. Iċċara li l-awtorità twettaq spezzjonijiet li matulhom tikkonferma li l-binja skont il-kriterji mitluba waqt li toffri wkoll pariri dwar kif l-effiċjenza tista' tittejjeb. Il-Ministru għall-Ġustizzja u Riforma fis-settur tal-Kostruzzjoni Jonathan Attard qal is-sena l-oħra kien hemm 200 applikazzjoni u kważi nofshom kienu eligibbli. Nofshom qed jingħataw 3,000 euro fis-sena għal 3 snin, waqt li nofs ieħor qed jirċievu 1,500 euro fis-sena. Qal il-BCA sissa qasmet mal-200,000 euro lil dawn is-sidin bħala l-ewwel minn 3 pagamenti. Qal li b'din l-iskema l-Gvern qed jibgħat messaġġ ċar. Direzzjoni li rridu mmorru għal aktar proprjetà li tkun sostenibbli mhux biss fl-interess li jiġu frankati l-flus dak li għandu x'jaqsam ma' kontijiet tal-enerġija imma wkoll l-aspett daqstant ieħor, jekk mhux aktar importanti tal-ambjent, l-aspett tas-sostenibilità. Kull ċittadin Malti jew tal-Unjoni Ewropea li jiffirma l-kuntratt tax-xiri bejn Ottubru 2025 u Settembru 2026 jista' japplika għal din l-iskema billi jidħol fis-sit elettroniku tal-BCA u jibgħat id-dokumenti mitluba.